Huti, Maltin u Għawċin. L-uniku partit li rnexxielu jinnegozja u jġib 1128 miljun għal pajjiżna. Se nużaw dawn il-flus biex il-Gżira Awċija tkompli tikber, toħloq ix-xogħol għall-Awċin ġewwa Għawdex. Se nużaw dawn il-flus biex nagħtu opportunitajiet ġodda għaż-żgħażagħ tagħna. L-Emcast, il-kampus il-ġdid, l-Università, it-tkabbir u l-equipment tal-Università, l-ITS, l-Upper Secondary u dak kollox li f'pajjiżna jagħti l-edukazzjoni għat-tfal tagħna. Se nużaw dawn il-flus għall-familji tagħna, għalikom il-familji li taħdmu għall-ġid ta' uliedkom, għalikom li intkom tfittxu opportunitajiet ta' xogħol, xogħol tajjeb u ta' kwalità għalikom il-koll. Nużaw dawn il-flus ukoll għall-ambjent tagħna, għall-bidja, għar-raħala, għas-sajjieda, għax anki dawk jagħtu kontribut importanti għal pajjiżna. Se nużaw dawn il-flus għal servizzi tas-saħħa. Għaw ħafna minnkom li esperjenzaw, ħadu l-esperjenza tal-isptar Mater Dei u jiena nsellem lil ħaddiema kollha li jaħdmu ġo l-isptar tagħna li jagħtu servizz tal-aqwa kwalità. Imma staqsu lilkom infuskom u l-Labor x'ħajamel? Xaħat jaf f'pajjiżna il-Labor x'ser jagħmel? Laqqas kelma waħda mu qiegħed jgħid, laqqas kelma waħda ta' kif ser joħloq ix-xogħol għax ma jafx kif joħloq ix-xogħol f'pajjiżna l-Labor. L-istess intom iż-żgħażagħ, l-istudenti kien wetkom li ma jmixx l-istipendji u mbagħad tela fil-gvern u l-ewwel ħaġa li jagħmel misshom l-istipendji u għamilhom dejn fuq kull wieħed u waħda minnkom. Ara aħna ma nagħmlux hekk. Aħna qegħdin fil-programm elettorali tagħna ngħidulkom l-istipendji ser inweduhom li jkomplu jissaħħu u jkomplu jitjiebu. Fil-programm elettorali tagħna hemm miktub illi l-istipendji sa jibdew jiżdiedu pro rata skont l-għoli tal-ħajja biex il-valur tal-istipendju fidejkom l-istudenti jieqba' valur sod li jenkom komplu tistudjaw. Araw id-differenza. Mela daw jaħbu biex ma tmurx jinqala xi ħaġa, ma tmurx jidru koroħ. Imma aħna bil-kontra fil-ġlieda tal-korruzzjoni aħna ddikjarajna bl-iktar mod ċar. Tilabx man-nar mal-Partit Nazzjonalista għax tinħaraq. U allura kuraġġ, ejjew flimkien preparati għad-9 ta' Marzu, flimkien kollox possibbli u flimkien possibbli li nirbħu l-elezzjoni tad-9 ta' Marzu. Grazzi, kollegi tajb il-kulħadd. Għall-Awċin ġewwa Għawdex. Ser nużaw dawn il-flus biex nagħtu opportunitajiet ġodda għaż-żgħażagħ tagħna. L-Emcast, il-kampus il-ġdid, l-Università, it-tkabbir u l-equipment tal-Università, l-ITS, l-Upper Secondary u dak kollox li f'pajjiżna jagħti l-edukazzjoni għat-tfal tagħna. Se nużaw dawn il-flus għall-familji tagħna,
għalikom il-familji li taħdmu għal-ġid ta' uliedkom, għalikom li jintkom tfittxu opportunitajiet ta' xogħol tajjeb u ta' kwalità għalikom il-koll. Jaf f'pajjiżna il-Labor x'ser jagħmel? Laqqas kelma waħda mu qiegħed jgħid, laqqas kelma waħda ta' kif ser joħloq ix-xogħol, għax ma jafx kif joħloq ix-xogħol f'pajjiżna l-Labor. L-istess intom iż-żgħażagħ, l-istudenti kienu wedkom li ma jmix l-istipendji u mbagħad tela fil-gvern u l-ewwel ħaġa li jagħmel misshom l-istipendji u għamilhom dejn fuq kull wieħed u waħda minnkom. Ara aħna ma nagħmlux hekk, aħna qegħdin fil-programm elettorali tagħna ngħidulkom l-istipendji ser inweduhom li jkollhom Ħuti, Maltin u Għawċin. L-uniku partit li rnexxielu jinnegozja u jġib 1128 miljun għal pajjiżna. Se nużaw dawn il-flus biex il-Gżira Għawċija tkompli tikber, toħloq ix-xogħol. Nużaw dawn il-flus ukoll għall-ambjent tagħna, għall-bidja, għar-raħala, għas-sajjieda, għax anki dawk jagħtu kontribut importanti għal pajjiżna. Se nużaw dawn il-flus għal servizzi tas-saħħa. Għaw ħafna minnkom li esperjenzaw, ħadu l-esperjenza tal-isptar Mater Dei u jiena nsellem lil ħaddiema kollha li jaħdmu ġo l-isptar tagħna li jagħtu servizz tal-aqwa kwalità. Imma staqsu lilkom infuskom u l-Labor xa jagħmel? Xa ikomplu jissaħħu u jkomplu jitjienu. Fil-programm elettorali tagħna hemm miktub illi l-istipendji sa jibdew jiżdiedu pro rata skont l-għoli tal-ħajja biex il-valur tal-istipendju fidejkom l-istudenti jieqpa valur sod li jenkom komplu tistudjaw. Araw id-differenza mela daw jaħbu biex ma tmurx jinqala xi ħaġa, ma tmurx jidru koroħ. Imma aħna bil-kontra fil-ġlieda